Fil-jiem meta qed infakru l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu, ma nistgħux ninsew lil ħutna fl-Ukrajna li bħalissa għaddejjin minn kalvarju kbir. Kliem l-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Scicluna waqt il-quddiesa taħt il-palm, it-tifkira solenni tad-daħla tal-Mulej f'Ġerusalemm li ta' tibidu għal ġimgħa mqazza li l-aktar ġimgħa importanti fil-kalendarju liturġiku tal-Knisja Kattolika. Din il-ġimgħa qaddisa aħna ma nistgħux ninsew lil ħutna fl-Ukrajna. U nixtieqkom tissieħbu miegħi f'għaqda spiritwali mill-qalb ma' dan in-nazzjon li għaddej minn kalvarju kbir. Il-kap tal-Knisja f'Malta fisser il-ġlied fl-Ukrajna bħala riżultat ta' deċiżjonijiet boloħ, strambi u kifra, kif ukoll rida inumana tal-bniedem li għandu rreba l-poter biex ikisser lill-bniedem. Niftakru fil-vittmi ta' dawn id-deċiżjonijiet boloħ, strambi u kifra ta' min imexxi, u tal-vittmi innoċenti tar-rieda kifra tal-bnedmin, tal-interessi oskuri, okkulti, inumani, tar-reba għal-poter li tkisser il-bniedem. Anke l-Papa Franġisku matul quddiesa fi Pjazza San Pietru irrefera s-sitwazzjoni fl-Ukrajna meta qal li min jirrikorri għal-vjolenza juri li ma jkun jaf xejn dwar Alla, ikun qed jinsa għaliex jinsa f'din id-dinja u minflok jażel li jagħmel atti krudili u assurdi. Il-kap tal-Knisja Kattolika xebbaħ dak li qed naraw fl-Ukrajna ma' Ġesu li reġa' qed ikun imsallab u bommu tara ħajmut b'mod inġust. Fakkar fil-kalvarju ta' dawk l-anzjani li qed jitħallew imutu waħedhom fil-waqt li l-żgħażagħ qed jinqerdulhom il-futur u s-soldati li qed jinbagħtu joqtlu lil ħuthom stess. Il-Papa staqsa lill-insara jekk se jsegwu lil Ġesu bħala l-imgħallem jew inkella lill-istint rabjuż bħala bnedmin. Fakkar kif Alla jħares lejna bħala ulidu maħbubin u ma jiddistingwix jekk aħniex twajba jew kattivi inkella ħbieb jew edewwa. Min-naħa tiegħu l-Arċisqof ta' Malta fakkar ukoll kif Ġesu kien sejjaħ il-mumenti tal-passjoni tiegħu bħala issija ta' dlamijiet fejn rebaħ il-ħażin, iżda xobda rrieda ta' missieru minn ħżiena għamel lil-bnedmin ġusti. Saħansitra waqt li kien imdendel fuq is-salib u kien sfidat biex isalva lilu nnifsu saħansitra mill-kapijiet tal-Lut. Madankollu tenna Monsinjur Scicluna u għażel li jinsa lilu nnifsu totalment biex jeħles lilna u jsalvana minn tnubietna għax il-missjoni tiegħu f'din l-art kienet li jsalva lill-bnedmin kollha. Sa dan it-tant iċ-ċelebrazzjoni fil-Konkatedral ta' San Ġwan bdiet bil-kap tal-Knisja f'Malta birek il-frijaj tal-palm u żebbuċ li bihom intlaqa' Ġesu madħul f'Ġerusalemm li mbagħad jinħarqu u l-irmit tagħhom jintuża f'Ras ir-Randan tas-sena d-dieħla. Dan bħala simbolu tal-Knisja Kattolika tal-għaqda bejn il-bidu u tmiem ta' żmien ir-Randan li jilħaq il-qofol tiegħu fit-tmiem il-ġimgħa li ġejja mhux biss bil-passjoni l-mewt iżda anke bil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. F'ħatt il-palm il-Knisja Kattolika tneħħi l-vjola u tilbes l-aħmar li jirrappreżenta lil Ġesu bħala sultan fit-dħul trionfali tiegħu għalkemm b'umiltà rikeb fuq ħmar. Il-kulur aħmar jirrappreżenta wkoll id-demm u allura il-passjoni ta' Kristu.